Simon Busuttil ħassu skomdu jiltaqa' mal-ambaxxatur Ċiniż u jirrepeti f'wiċċu dak li qal pubblikament kontra ċ-Ċina u l-ftehim li l-Prim Ministru Joseph Muscat ġab mat-tieni l-ikbar ekonomija fid-dinja biex kumpanija fost l-ikbar fid-dinja tixtri sem minoritarju fl Malta. Dan intqal f'stqarrija mill-Partit Laburista fejn qal li f'laqgħa li nżammet mistura mill-midja u ġiet irrappurtata biss fuq l-istazzjonijiet tal-Partit Nazzjonalista, il-Kap tal-oppozizzjoni Simon Busuttil ġie rrappurtat li qal li se jirriserva l-ġudizzju tiegħu fuq il-ftehim maċ-Ċina għal meta jiġi konkluż il-ftehim. L-istqarrija tkompli tgħid li Simon Busuttil staħa jgħid li l-ambaxxatur Ċiniż f'wiċċu li ħa pożizzjoni negattiva kontra dan il-ftehim maċ-Ċina. Anqas ma qallu li ma jridx l-iswiċċ tal-elettriku f'subajn iċ-Ċiniżi. Il-Partit Laburista qal li Busuttil jaf li huwa iżolat fil-pożizzjoni li ħa u kif hu l-Partit Nazzjonalista huma maħsuda u mitlufa f'negattività u attakki personali m'għandux pjan dwar l-Malta. Min-naħa l-oħra Joseph Muscat u l-Gvern Laburista għandhom pjan temmet tgħid l-istqarrija tal-Partit Laburista.